Is-sena li għaddiet kienu rreġistrati kważi 2200 isem differenti għal eluf ta' tfal li twildu f'pajjiżna. Għat-tieni sena konseguttiva Noah kien l-iktar isem popolari għall-ulied subien, fil-waqt li l-isem Emma ħa post Emily f'dawk li huma l-iktar ismijiet popolari għall-bniet. Noah huwa isem mill-Ebrejk li jfisser mistrieħ, huwa wieħed mill-ismijiet b'influwenza biblika fejn jingħad li Alla għażel lil Noah biex jibni l-arka u jimliha bikel u annimali biex isalvaw mill-arar. L-isem Emma huwa isem Ingliż li ġej mill-kelma antika Ġermaniża għal xi ħaġa sħiħa jew universali. Mill-iktar tlieta popolari tas-sena l-oħra spiċċaw barra Emily u Sofija għall-bniet u Alexander u Samuel għas-subien. Minflok kienu Mija u Valentina t-tieni u t-tielet l-iktar ismijiet popolari għall-bniet, fil-waqt li fil-każ tas-subien kien hemm Luka u Liam. Interessanti li għal darb'oħra l-ismijiet doppji reġgħu kienu popolarissimi. Ngħidu aħna l-isem Emma nsibuh ukoll Emma Jade, Emma Kate, Emma May u Emma Ruby. L-istess l-isem Noah li nsibuh Noah Jose, Noah Muhammad u Noah Arthur fost oħrajn. Għall-bniet isem popolari ieħor kien dak ta' Julia. Fil-lista tal-ismijiet tidher evidenti wkoll l-influwenza ta' numru ta' ismijiet barranin fostna, partikolarment dawk Taljani. Giulia, Giorgio, Gloria, Federica u ħafna oħrajn insibuhom kollha fost l-ismijiet ġodda f'pajjiżna din is-sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.